Okej, l-ula maħna. Fakkarkom għanna l-Kevin Borċ għawnek u għanna u koll l-missiru u l-ħbibti għaw nsamma ħatkellmu maħħom dal-wat. ħana jidilkom rigward il-kompetizjoni ta' bata. Kull ma tittamel, tħolissa fil-pagġna sibtek fuq Facebook għemmek jisibu ir-ritratt ta' Żraben u għazlu z-żarbun li libes jien illum. Grazzi l-daw kolla jtitlu għalli xaħat minnkom li si għazel iż-żarbun li libes jiena set il-pu kol 25 euro voucher xtof u minnant batan fakkarkom li rebbiħat il-kompetizjoni jitħabru nar it-nej li ġevri kull ġuma ikonna dejjem rebbiħ jo rebbiħa differenti. Grazzi l-daw kolla jtitlu u kif u kol grazzi għal-Karpiza hemm kompetizjoni oħra kull ma tittamel idħol fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook hemmhekk isib ir-ritratt tal-bagalja u dik il-bagalja grazzi l-Karpiza tista' tkun tiegħek. Sempliċiment like u komment, all right? Daw ir-rigali mbagħad tal-Karpiza nħabruhom fl-ewwel sibt ta' Mejju issa dal-waqt fil-programm li għandna. Mela, Kevin, preparat? Preparat, ta'. Għandna dal-waqt ħan nisimgħu ħafna affarijiet għax għandna diversi prasbar ukoll hawnhekk illi ħan nisimgħu mingħand mill-ħbieb anke wkoll il-fans tiegħek. Xi ħaġa vera sabiħa illi dal-aħħar ukoll anke il-fans għamlulek ikla. Ekku, ekku. Kif kien għeddi? Ħarġuni, kolla, konna xie. Xillew, ħarġuni kif għalili. Ħarġuni. Għalu li li ħajamlu li ikla, u mux ikla bis, bil-kejk, bil-tawni rigali bħal ġizirana, per eżempju, bil-follow. Waħda mill-prinċipi sa' sab kien għeddi, no? Kolla, kolla kellhom xi jasmu. Roberta, u bol, ma' organizza. Roberta, tinqala biex t-organizza. Mela, u gost n-organizza. Onorat li kolli fans li għamlu li daw l-affarijiet. Għax mux ċajta, bas biex jihdu l-ħin taħħom biex. Kif mortu għanna, id-li naqra fl-ikli? Morna tajjeb ħafna, vera morna tajjeb, għax dom tinsemmi għadni sissa. Imma kim moħko fl-ikli u ktar f-Kevin? Le, f-Kevin, hi. Muxe, għaddi għal-ikla. Għaddi għal-ikla, mela, ħanibdew il-lobatana veritaj u sfida di darba ħajibda Kevin, għax jgħata unek manna l-ewel biħet, l-ewel persuna li sejn tazel, li unkella tintazel, seri kollu u kolla tamel sfida. All right, importanti bil-forsa għaliex dik l-ewwel persuna mbagħad wara għandkom iċ-ċansi li tagħżlu jekk hux verità jew sfida. Tlaqna? Tlaqna. Ħanaraw min se jieħu l-ewwel sfida jew tieħu l-ewwel sfida mal-ħabib tagħna li għandna hawnhekk, Roberta Anna, il-fans ta' Kevin. Jew kellha Kurt. Ok, l-ewwel sfida se jħodha Daddy Mario missieru tajjeb. Mela, hekk tieħu gost ħadd tisfida l-missierek. Tisfida? Mela. Tlaqna, le tlaqna ħa naraw l-isfida ta' Mario x'inhi? Mela. Mela, trittorina kif tagħmel kif tmur blind date ma' xi ħadd ta' mad-daddy. Mhux inti le tagħmilha? Id-daddy jrid jagħmel blind date. Trittorina. Ġieli kellek blind date, daddy. Għala, għed jisti, mela. Le, nix nisa, għaxxej. Le, għaxxej. Mela jammi għaj, għandek il-mejda preparata. Blind date mija. Mux mija, le, għansibu l-għak il-ċaħat, għallik minn mija. Ej, għamek, għoddi għedemmek. Fil-edemmek, ħajkollok il-blind għandek minuta ċans. U l-blind ħatkun ma' għanna. Ej, għammi għaj, għanna, tu applaus. Għara, xismu r-raġel għanna? Paul, hi. Paul, għara ma tħux għalik għax dil-oba, eh? Mux iġi jisibni għara l-istudio, mbat. Dil-oba, mela. No problem. Għajt maħħa l-ewel darba, għajtu fuq Facebook, għabel pero t-taqqa maħħa jessa. Dik l-istoria, mbat fidejk, tajb għedin fil-mejda. Tlaqna. Għandi pjaċiri. Tanti għori. Tad gost ħafna. Set iġro? Jina il-ma kjoġbo, ok. Ġibil il-ma fejnu. Imma l-ewwel net ngħidlek proset ta' kollox. Għax vera nħu pjaċir inkellmek fuq Facebook. U nirringrazzjak għax naddu naqra ħin nitkellmu fuq il-Facebook jiena u intu x'veru. Għalkemm ikolli ftit x'nagħmel imma mbagħad inqatta ftit ħin u vera nitkellmu naqra. Dem ndum un palla fuq Facebook għaddej. Iva, meta nkun qed nitkellem miegħek għasi kolli għab titim mun norqot. Għax bis-sens hiri tajt, kollox bis-sens. U jien nara kif ħanaqta biex immun norqot. Nara kif ħansib jek skuża. Lajlek ċempel il-bit. Thank you ħafna li sirt naf. Għax issa mun norqot qablek. Għajkolla għek vera proset. Mario Hoposto, grazzi lill-Anna. Mela, però iktar għamlu tajl blind date, iktar tkelmeti mill-li jien. L-għamija l-Anna,
Proset, je? U postok, mela, għakomplu għaddejjien din id-darba imissu Mario din id-darba li taħt il-veri tiegħu sfida lil xi ħadd. Tajjeb, mhux ħatamilha inti ħadtija xi ħadd, ħa naraw il-min, tlaqna. Proset, għandna tinqala, eh, għall-blind date. Kollox inqala. U l-verità jew sfida li jmiss toħod għandna Kevin tajt min jaf. Nistennew u naraw. Sasha! All right. Xi trid jgħid għandek l-opportunità li tagħmel issa aħna għandok l-opportunità li tieħu fil-platt jekk hux verità jew sfida. Xi trid? Sfida. Sfida! Però hawnhekk jieħdu gost, eh? Hawnhekk l-udjenza jibdu jgħidulek huma x'tieħu. Mela, ħana jew se tieħu bħala sfida, Sasha. Trid tisfen waħdek ċaċċan għall-minuta. Jina ma naħsibx li kellek xi sfida diffiċli x'inti kont tisfen ukoll, usmaj. Ija ma ifhem dejjem kelli partner miegħi mhux waħdi, ġifieri. Tisfen waħdek. M'hemmx tagħmel. Tajjeb tagħmilha, ħun nofsa hawnhekk titla' qed niskopru aħna affarijiet ukoll rigward il-bib ta' Kevin. Mela, titla' iċ-ċaċċa għal Sasha, tlaqna. Eh? Ejja, fada l-axħar. Elboj, bħen, sekonda komplu maħħa, komplu maħħa, ejja, komplu maħħa. Ejja, Roberta. Ejja, nara, jtla għanda, kem t-nqala. Għara ma taqali, xanda. Ġikene. Isa, hej. Għagħu laħar 5 sekondi għall-sfida proset, u applaus. Proset Sasha. Vera taf, eh? Taf, taf. Kontu sef il-competitions, mela, we? Isa, hej. Joġobni, taċ, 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 Għanibda minn għanna xipra skuri u kella xi moment imbarazzanti ma' Kevin, xi tgħidli? Ma tantx ikollok moment imbarazzanti ta' ma' Kevin, pjuttost iktar nitqu. Speċjalment meta kellna l-ikla flimkien vera ħadna gost u ċajtajna bil-ħamima. Għax tajni ħamima. Għax meta kien kan ta' follow. Kellu l-ħamima. Ħanarawa dal-waqt, ħanarawa. Allura tajni ħamima, allura kulħadd jiċċajta b'xi kelma. Għandek il-ħamima mela. Tajba, kif baqatlek rekordi mela. Għadik fl-istudio qiegħda fuq l-speakers dejjem tħares fuq, jien sperma ta'. Tittoqgħod taħtil. Tajjeb, mela, Kurt? Mhux proprja prospura, ħanajdu hekk għax naħseb hemm iktar ma' waħda. Naħseb darba konna ħriġna insomma u aħna sejna id-dar, suppost sejna id-dar. Ġa nitorna l-Malja u morna nomu. Ġifieri ma rqadniex. Ġifieri wara night out. Ġifieri wara li ħriġna. Flok morna norqdu. Morna l-Malja. U bqajna sejri nomu għandu nasa fil-ħodu. Mela sewa minn. Naħseb iktar qadna ma. Sasha? Efem, meta darba kienet jagħmel music video, Young Get Hard, Kevin. U kien imwarrab ħafna, fej kien dak il-post? Hemmhekk il- għax laqasna fuq fejn, somma ġol irdum u hekk. U ntlifna u ġejna f'xi fell irdum, għamilna satej biex wasalna fuq il-fuq il-post. Jisna tal-offroad konna. Kelma doffi vera raspura. Tlifta u Malta, sefu għala. Jibu jimbej. Ma morna f'dar katlu, għatlu għadim Malta u dal-post għat ma ġejna, tletzijat, ġawalikna mbagħad ir-rabatt, mhux dal-post. Ġifieri ma sebna mkien. Roberta? Jiena mhux hemm saċċ prasfura, aktar naħseb kienet misunderstanding dan l-aħħar. Dak abatli biex inkun missiedna l-hawnhekk għal sibtek u speċi persi għandi tifel għadu żgħir, għatlu sa nara kif nirranġa, għatlu nibatli, għatlu jekk ikun possibbli li nsib ma' minn nżommu, għatlu niġi bil-qalb kollha. U fehmni l-kontra.
U batlu, u bat waqt li konna din l-ikla, għatlu għal sibtek u għek, għalli mel inti ġeja. Għatlu, zgur li ġeja, tlikon tbatlek, ma nafxiex ġara da kien għarim. U dik għetajt, nimmaġina. Ifimni, jien kont preparata li nġiju. Mu femni li mux ġeja, immaġina, kont nġija u għek. Għadu li għek inti ġeja. Inti ġeja. Għana, vedin ta' għomakom, għabel pero jina nafu kolli inti, teċkem kont eċitata, għabel produzzjoni, xin kollu tibat il-produzzjoni u għek. Imma sorrajt, kalmajt. Għazin. Għajjeb dik lawa. Id-dadi Mario, meta kien zaħi, kien imqareb Kevin. Kien naqra, kien naqra. Eħe, fuq ruħu. Kien fuq ruħu, fuq ruħu ħafna kien. Niftakar darba. Eħ. Kondu nħorġi u nħadu l-band li l-awolem, nġru l-awolem. U miexin, u kien hemm il-villena, l-istatwa tal-villena. U d-dimu kellu kanun. Daħan itla, t-nunet, itlax. Daħan itla, għan itla, kellu dawk il-ħames snin, sitta. U tela, għatlu kif, għatlu ħataqa, le, u tela fuq il-kanun, dak jizuq il-kanun, eh? U għaj għot jiftar mill-li jek, għisċena, u għam mill-li split fuq. Naħseb għadu jgħod sa' sallu. U meta ħares, eżat, kienet dak il-moment li għamilt li split u trani malar isni berge. U għammu, għalli għafrila, kienet għaltlu li l-ek, peri kont għan semmik. Għalla maħalix, għaltlu għal periklu. Eħen, tajjeb, tajba, di, peri għal periklu. Kif, imma smajna naqra minn dawn il-biftijak il-fensu d-dadi naqra prasparu għek. Imma vera kont imqareb meta kont zaħir jew? Fuq tiegħi ta' bħal kulħadd. Kont naqareb għax ma kontx intihom sekonda ċans u l-mami miskina. Għax id-dadi dejjem xogħol kien ikun, għalha dejjem lill-mami sin. Ejja, ta' kont naqam għareb, imma mux kullħat kien naqam għareb. Ikoll l-insaqsik, kisa ta' għazel liktar situazzjoni li oġbitek minnom kolla, ta' xaħat partikolari. Għandis ta' xtajt, ma' kull persona li edha. Ma' jkollok ta' zilli persona wahda. Għandi relazzjoni differenti. Persona wahda? Għat muħaj u għalih persona wahda. Id-dadi, u mela. Id-dadi, u għalih. Nazlu id-dadi, u għalih kanti u kolli l-figolli, grazzi James Caterers. Tajjeb, grazzi James Caterers u kolli tal-figolla illi għu nekket jati. Infakrek illi t-ti kolladi, sej u nti għamil t-randan u għek jew. Sajjem, mela, illejla f'nofs illej ftaħ dik il-figolla, ftaħ kantina. Mela, ħad labu l-loba tal-abbona trattoria del nonno, importa ġibli l-menus minn hemmhekk, please Kevin. Ħaddikom il-menu kull wieħed, illum il-loba hija differenti minn tas-soltu, ħantikom il-menu hawnhekk, tidu tagħmlu huwa dan. Mela, ħantikom naqħjiel tal-platt li għażilt jiena, il-platt li għażilt jiena fih il-laħam, alright, huwa platt prinċipali, u tridu tiktbu platt wieħed mill-menu li hemm hemmhekk. Min ħajaq tal-platt li għażilt jiena jerbaħ ukoll rigal mingħand l-abbona trattorija del nonno. Tajjeb preparati, tridu tiktbu fuq il-whiteboard. Il-ħin jitlaq issa għandkom minuta ċans jien għażilt platt partikolari li fih il-laħam. Iktbu aqbad il-marker u ktef fuq il-whiteboard ta' Anna hi. Anna u x'għandek hemm għandek affarijiet. Kompli sabat ngħidlek wara. Anna uffiċċju għamlitu il-podium bil-mod, mela. Sibu plat li fih il-laħam, ovvjament, semmejna hekk għaliex anka min jaf kemm hawn nies, forsi l ma jiklu laħam jew kienu sawmin jew il-lejla proprju ħajkun il-mument tagħhom. Kun hemm min war nofs lejna fri mun jiftaħ il-figolla il-lejla. Importanti ktbuli il-plat li għażilt jiena biex intikom idea oħra wkoll u ammarinat flasel. Ejjej, ktbu. Fada l-axar 15 sekonda tikbu plat wieħed bis mhux sibu n-numru imma tikbu plat wieħed. L-isem tal-platt tiktib li mhux in-number. Mela, ħanaraw. Skada l-ħin, daqshekk, mela bdinti, Roberta. Jiena naħseb il-marinated char grilled baby chicken. Orili. Mela, marinated charred baby chicken, inti? Pork fillet. Mario, inti? Ina, di, Lara special marinated honey spare ribs. Zomua. Twila, li mosta jitwila. Lara special marinated honey spare ribs, inti? Ina, Lara, hi mosta jitwila. Inti? Filter black angus. Dawara, hi arawa. Black angus, inti? Lasagna, u inti xie ktfejt? Ina, Lara, inti. Erġaj, tu ktibtu li jaw, għara kitbu li jaw, reġa. Mela, di xassi xie tradizjoni, jew. Ina, tkitbu li jaw, għanna. Biex l-abba, le? Suppos kellek il-whiteboard ta' għadda.
Mela, fil-fatt kienet il-lara special marinated honey ribs. Oh, rebħu Kevin, u għanna għan għaddu il-ek tajba kem tibtli fuq il-whiteboard. Ta, u għantukom u koll rigal kull wieħed biex tmorru l-abbonatatturja del nonno. Ta, jie, perkas morru fl-imkien, mela. Xe, għassi l-sponsors. Mela, għanna għallin kunu maqom minn għu ftit sekondi uħra, baktar affarijiet, baktar kurzitajiet u fuq kollox minn għu. U ftit juħor anki ħanaraw xamel Kevin Borch wara l-Quinti u kif kien wara l-Quinti Kevin. Ħankunu nafu permezz anke ta' filmati li għandna. Dan kollu minn għu ftit juħor b'għu għana. Wasalna biex nilabu l-loba tal-Pizza Petrus ma' Kevin Borch. Kif inti, all right? Naf li tixxom ir-riħa, imma dek ma toqx il-pizza. Dal-waqt tittajdli imqar ingredient wieħed ovvjament li aħna żilna għal din l-loba. Mela, jitla l-ħin issa, tibda l-loba tal-Pizza Petrus ma' Kevin, hawnhekk għandna l-pizza, minuta ħin, u fil-fatt ħanġalek idduq il-pizza bil-mod ikkalna. Għana ma jkunx waqafu għax Kevin nafli għatikos. Mela, bda semmi l-ingredienti, għana zinna ingredienti partikolari. Ġobon ta' dam. Ġobon ta' dam, naħseb kważi kull pizza jkollha, ma jena jdwieħ. Biżelli. Tidbiċ oħra? Għandi ġu fuq. Għandunaj. Għax gidem kull gid ma l-lajbirku bil-mod. Għana, naqra x'gid mandu kontu ta' fuq ikdem, Kevin. Mela, tarija. Bajt, proset! Mawx għalik! Dak l-ingredient tal-ġima fil-fat l-għanna li jistel bekka zinna l-bajt. Slajt it-tajja fil-mati l-għanċin kolla. Ekku ħana ħana jdu l-om pero, plan u bjuna u għura u kolda u koll l-għana fil-bħalata, jek nuħafna nisilli uħorġu u għakki ċelebra u jimlajt. Mela, għazel pizza tijak, pizza Petrus n-tu l-ek parbek, dun batta mela fil-kumza d-dar tijak. Mela, għantuk margarita, maltija, kapriċoza, di special, jek t-di, di special. Mela, għantuk li special. Tajjeb, dik hija tijak u batta mela fil-kumza d-dar tijak, grazzi l-Kevin, li lap il-loba maħna, għan komplu d-darba jmissa Roberta, għan raw minn ħajazel d-direttur taħna biex jilap il-loba verita jew sfida. Tlaqna. Mario ġaġi, pero nfakkar kom li tista terġa tiġi l-istess persuna. Anna, il-simpatika Anna. Le, Anna, stenna, le mux jinta, għaddu ma zilx. U fil-fat intazel Kurt, illi ilu jaf il-Kevin li fuq minn 16 sena. U nafu kol illi, inti tidera li titrenjaw ekku l-Kevin u koll qed tuħsibu inti sma. Kevin dal-aħħar ukoll rajni anke fil-Malta Eurovision hu. Kif taqbad tajt. Ha figura differenti. Thanks to Kurt. Ngħidu l-bons aħna. X'tagħmel imma għandek xi dieta partikolari jew? Le, normalment nifoka ħafna fuq il-workouts kuljum mit-tnejsa għal-ħadd jiġifieri. U mbagħad tażel pereżempju sa ġej Mejju rid nifoka xejn fuq id-dieta. Però jien jekk nitrenja ġirni nikol kollox, għax nkun isni nkun worth it. Fimt, nkun worth dak li kelli ħan ikol. Jekk ma nitrenjax, mbagħad inħossni guilty. Mhux hekk, mbagħad taħarqu. Mbagħad naħarqu, imma jitrenja nisew. Tajjeb. X'se nażlu Kurt? Verità ħa nażel jien. Verità ħa tażel? Ma tantx inta Venturus. Ma tantx inta Venturus. Tajjeb, ma nażlu l-verità. Aqralu l-verità. Ħana ġihdej Roberta. Mela, dik il-verita, all right. Mela. Kem taf titbewes bin 1 sa 10. Tara, meta tazzu l-verita, xie kultant kun armi l-sfidi, ġifirin, ha, sta għalikom. Mela, għajdina naqrajja. Jien, naf. Ejn għajdu 7. Tittini namber nċempel il-ċaħat. All right. Ejn għajdu 7. 7. 7. 7. 7 on 10. Għalfej 7 imma. Għalfej ma tlix 5, għagġalment dak li kulli mur fitriq ta' nofs 5. Ma xisek etħossok tajjeb iż-żejja ta' 7. Eh? 7, 7, tajjeb. 7? Ta' xis saqsiħ. Min għan sa' ten kem et jistib għalek. Jina iktar nuhu gos, nara l-witch jibda jitla bil-mod dik. Isu juhu b'dik il-ten, nek, isu għu xiexemx. Grazie u kol il-Kurt. Fil-fat għan komplu ma'kom minna għu nufti tiħor, bla dubju. Għan isimaw il-Kevin li kantalna għanna u kol. Xini tamel Claudia Faniello propju fit-tur taħħa bil-promozzjoni ta' Brett Leslie. U la semmejt il-Kevin, inti naħseb tafa l-kanzetta ta' Kevin, u?
Nafa. Vera tafa. Mrobsar għalik. Ismani, kanta li biċċa. Here I am, I've been waiting for so long, even though it hurt me so. Long ago I tried to reason with the unknown, just wasn't ready to lose my soul. Refrain, malaj. I will follow you tonight, even if I won't be alive. Never let you go, no more waiting, no more hating, no more lies. I bring you back to life. I call you our call the Hassanta. I'll call you back home in our 15 seconds. You're up, Oman up, Owen. Grazzi li tissegwu Sibtek, infakkarkom f'ħafna kompetizzjonijiet li għandna fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook. Kompetizzjoni minnhom hija dik ta' Amrita Food Current Wellness Center. Itlu issa, għamlu like fuq il-logo u xagħat minnkom ukoll għidu nhar fejn tistgħu tirbħu propju parsuletti ma' mulin għarsaqajkom li ħartuhomkom Amrita għal xagħat minnkom li jerbaħ. Apparti minn ukoll hemm kompetizzjoni oħra tal-Kalbros fejn tistgħu tirbħu wkoll dik il-mera daw kollha sibuhom fil-paġna uffiċjali ta' Sibtek. Komplu għamlu like u sibu wkoll dik il-mera għamlu like fuq akkummentaw għal fejn ħaqek li tirbaħ dik il-mera grazzi il-Kalbros Bathroom Center u għamlek ukoll inselli għat-tim kollu ta' Kalbros il-Sonja, il-Charles, insomma, għat-tim kollu. Grazzi ħafna lilkom. U kif ukoll għandna kompetizzjoni oħra dik tal-linfa ta' Dallas. Kull ma tridu tagħmlu itlu hemmhekk, sibu kol logo ta' Dallas, għamlu like u kummentaw għal fejn ħaqkom li tirbħu il-linfa ta' Sibtek. Xi ħadd minnkom ukoll żerba dik il-linfa li tkun magħna wkoll fl-istudio mara fejni għajdu nhar fejn ħaqkom li tirbħuha u tkun għandkom propju fl-ewwel sibta' Mejju fejn hemmhekk ukoll inħabbru r-rebbieħa. Qabel ma nkomplu għaddejjin bil-lob tagħna, il-ġimgħa d-dieħla għandu l-birthday Missier Kevin. U għalhekk nawgurawlu minn issa. Happy birthday. Ta' stant ukoll. Illum għandha l-birthday il-fotografa tagħna illi tkonek mal Marie jaħdejjen Marie. Ejjaħdejja ħamra nar. Ara kemm meħel fotografa tagħna. Din li toqgħod tuħu ritratti lili. All right, usibom fuq Facebook, kif inti? Happy birthday, għanti kis? Ismani, għanna kantant bħal da, kantant xilom wahda, ja, fil-kien, eh? Eja, kif, eja. L-Meri. L-Meri u d-daddy u. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Emery, utta del King of Kings. Happy birthday to both of you. Oh, thank you. Thank you. Grazie, Elmeri. All right. Thank you, Lilek. Issa l-ħdu l-tratt Lilek, ta' aktar tar. Għet juhdu l-ek minn hemm, grazie l-Lorenz. Għax miskadit uħu l-tratt il-kulħat. U għek, kolleġ l-tratt u kolta dil-okkazjoni. Mela, ħankomplu għaddejjien din id-darba ħalli nkomplu bil-verita jew sfida id-darba jmissa Anna illi tagħt il-verita jew sfida naraw lil min tlaqna. Mela, ħanaraw min mhux se jagħżel l-aħħar li kellna kienet verità, ġifieri sta' likom illi tagħżlu ejja. Għax imbagħad fl-aħħar importanti ngħidilkom illi se jkollna l-overall winner. Se jkollna dak ir-rebbieħ ir-rebbieħa uffiċjali tal-logħba tagħna verità jew sfida llum edizzjoni Kevin Borch. U fil-fatt huwa Kevin Borch illi se jakkwista mingħand Anna se ngħażlu. Der. Sfida. Sfida. Proset m'hawnx għalih mela. Ħanażillek il-sfida qiegħda u sabiħa djara. All right? Mela, mela sfida. Ejja hi. Mela. Ħannis. Ħanni. Treat. Timita. Timita lil-Kjara. The one that I love. Oh, Tittimi tal-Kjara f'di għandha tajla. Tiftakar għaddi għandha tajla. Bikħa, toqtolli. Sellu għal-Kjara minna, u daw għu għu kollaj t-tajjem, għu sal-Kjara. Di għandha tajla, ftit naraw bicċa niftakru għaddi vella t-ġobja. Għen naraw bicċa, naraw bicċa.
Kienet miktuba u kompożizzjoni ta' Jason Cassaro, Sani Aquilina. Sani, ekku. Sani, ma dux maħna. Dawn kienu l-ewwel żewġ min-nies li jemnu fija. Li kitbu li ġifiri, kemm id-diska Your My Dream u Whenever, li ħadd semm bihom fil-Malta Eurovision. L-ewwel Malta song. Li dawk in-nies li rebħu b'dik is-song, Jason u Sani. Il-Sani titlu parjana torbu għalih, u Jason jekk jarana. Ħarġu vera minn taħt idejhom pinna u kantanti ta' vera. Sorry, Kjara. Ma importax, mi għafxit ħak jara bħalissa. Għalet, fela, ħana d-dillilja l-Dr. Frank warrajn għal-Kevin jemi tal-Kjara. ħana raw il-Dr. Frank fux ħajtkellem illum moħkom hemm għal dak kollu qed jiġi, għax ħan saqsikom mistoqsija dwar Dr. Frank. Tlaqna. Nsellem lek Ryan, grazzi tal-li rġajt sedni. Illum ħan itkellmu fuq is-six-pack. Hija xi ħaġa popolari min jagħmel il-bodybuilding fejn bdieta u exercise jinexxielu juri il-muscles taż-żaq. Ta' min jgħid ukoll li anki l-six-pack jeżisti fin-nisa, il-shape tiegħu huwa differenti minn tal-irġiel, għal dawk li ma jinexxielhomx jagħmluh bid-dieta u bl-exercise għandna good news li hemm metodu dik li ngħidula il-4D lipo, il-Vaser 40 lipo, blajnuna tal-ultrasound tista' tixxejpja il-muscles taż-żaq u l-muskolu jiġi jidher u x-shape lifeline tiegħu jiġi jidher aħjar minn jagħmilha xorta li tikompli jagħmel dieta u l-exercise importantissimu. Mhux biss biex inġibu s-six-pack imma biex nkunu aktar healthy. Tajjeb! Mela, ħan saqsi lil-Roberta, taf x'tgħidli fuq ix-tkellem Dr. Frank? Fuq is-six-pack. Fuq is-six-pack, proset, mawx għalik, u inti ironikament, mis six-pack inti rbaħt il-figolla tal-tal. Grazzi l-James Caterers, ovvijament minni kollu six-pack ma jistaxi uħafna figolli, imma issa ġejlajt, allura użmino, muxie. Grazzi l-James Caterers, għandek ukoll il-figolli, grazzi l-James. Mela, ħankoplu għaddejn id-darba imissu kert u xek li għat il-verite u sfida naraw l-min. Fakkarkom illi għataw min maħax verita jew sfida, għataw min ħadġa jista' jkun kollox, jista' jkun nerġgħu jiġu l-istess persuni, jista' jkun jiġu persuni ġodda, nistennew u naraw min imiss dal-waqt ukoll determinaw ir-rebbieħ, ir-rebbieħa uffiċjali. U imiss Anna! Waħda mill-ikbar fans li għandu Kevin la segwi ħafna żmien u dal-waqt ukoll għandha sorpriża ħelwa. X'nażlu Anna? Tele, u ħajtijilek Anna, ma x'tagħżel verità jew sfida? Le, nażel l-sfida. L-sfida ħat għazel? Għarra, jtrosa, tu applaus illa, nażel l-sfida. Mela, għara la xanda? Għanna rawx ħat għamel, għanna. Inti fl-aerobics u għek kif inti? Tajba fl-aerobics? Ma tanċ, ta? Eh? Ma tanċ. Bix inti tajba l-iktar, għanna? Biex nisfen hin. Biex nisfen hin? Mab nisfen hin. Għara, xie hillew, rajnik le, għalti ċaqlat. Issa forsi ċaqlanna ektar. U kam ċaqlat. Ehe? Ehe, ħafna. Għanna tħob tiċċaqla. Xie tħob tisfen l-iktar imman? Kollo, xie rock and roll iktar. Ehe, rock and roll. Issa nsibu la wahda, ta' tamer rock and roll. Imma l-sfida li kija di? Ħatam xa ġoħra l-lum. Eh. Mel għandi bicċa drappa li kotri tamer libsa fuq saxa issa.
titħossok diżinjatriċ. Tajjeb, tlaqna mela, ejja hawnhekk għandna biċċa drab hawn bil-mod, bil-mod tal-attarġa. Ħajtlaq il-ħin jitlaq il-minuta issa, tidda wara magħha, daqs li għandek libsa, drab għandek hawn. Mela, ħamela xi tagħmel u mbagħad tilbieħħa, tgħidilna xi mela, jitlaq il-ħin, tlaqna, tlaqna dawwara. Dawwara. Bil-mod għax għandek il-mike, Saxha, bil-mod. Ibqa' bija, ibqa' bil-ġlek, ibqa' bil-ġlek. Stenna. Għajdina xe t-tamel għanna, jek, diskrivi xe t-tamel. Mela, hej, għanna mlu la dublet l-ewel. Ma dik drab wahda, għandek iġi dublet bissi kollu. Jo għad jitmaħħa fuq. Eħ, mbaħt, namilla naqra sexek, kara. Eħ, rajta. Mela, għanġibba isa mismol tara, xwiċ ħelu għalla jberek għanda. Sorry, ta, għuzni kulmon. All right, għanna d-dejja u nekket id-dizinja. Stenna. Il-libsa eħe tinqala, mata? Le, vera, ninqala, għal-kollox ninqala. All right. Nifu għaw, xamil tila eżat, spiegħanna? Xamil tila eżu bħal meta tara peress li li għalla jbirika għanda wicċa vera sabiħ, jbirika għalla. Xamil tila bħal meta jamlu ta' mismol, ta' wek. Ivni għamil tila, għabdek id-dra. Kila għum għallek, iktar isa fil-purċi sija tal-ġumma kbira. Tajba u koll, mill-li flim, jgħu għarrajt. Tajja, proset, fudu foskom. Grazie ħafna. Kollox tinqala, eh? Ma lissa rock and roll, ejja. Għalli nsibuna rock and roll, għamlu bil-rock and roll. Mela ħankomplu għaddejjin, din id-darba ħanilabu l-loba tal-kaza mija u nitlopu koll il-Mario jiġi ħdejja id-dadi ta' Kevin. Ħalli ovvjament tilab il-loba tana. Mela, mur fin-nof semmek. Mela, intom kull maħtu tamlu sa' tollu l-prodotti, jina ħanajdlek min sejmur jagħmel xiex, per eżempju ngħidlek min sejmur jaħsel il-ħwejjeġ u inti tittażel xi ħadd minn daw u jollu l-prodotti minn taħt. Ħares hemmhekk għandek minuta ċans, all right, jitlaq il-ħin. Min ħajmur jaħsel il-platti? Kevin. Kevin, ħa naraw Kevin x'għandu. Olli Kevin, proset! Kevin għandu l-lava pjatti każa mija. Min ħajaħsel l-art issa? Kert. Naraw Kert x'għandu. Le, Kert, għandu t-tolji polvere kaza, mela ta' trap. Ta' xajmu neħi trap, Kert, għandu ħafna trap. Mi ħajmu jaħsel l-art, ejja. Roberta. Roberta, naw Roberta xanda. Roberta għanda l-floor wash kaza mija proset, Mario, hi. Mow xalik, u inti jarbaħt il-prodotti kaza mija, tal-li tajt l-tnej, proset, u postok. Għallin komplu għaddejjin, fil-fat din id-darba imis l-axħar veri tew sfida imissa propju. Saxha, ħana raw il-minsettija, tlaqna. Ifakkarkom illi minn hawn u ftit sekondi oħra għandna wkoll filmat ta' x'għamel Kevin minn wara l-kwinti tal-Multi Eurovision ta' din is-sena u l-famuża ħamima. Veritew sfida għal Roberta, waħda mill-ikbar fans ta' Kevin Borch, ħanażlu. Verita. Verita? Ok, verita trid. Verita, malaj, ħana raw il-verita. Taf tkun iktar ħarxa l-verità, Roberta. Mela, għandi żewġ mistoqsijiet hawnhekk. Kemm tħossok sexy minn wieħed sa 10? Okej. Kemm tħossok sexy? U għalfej? Ten. U ħankun diċenti 8. Proset, tajjeb 8, ha. U kemm taħseb li hu Kevin sexy minn wieħed sa 10? 10+. Ma kellix dubju. Mela. Proset. Ikolli nsaqsi kif, mela dal-waqt ħana raw minn huma għax għandna logħba wkoll ħelwa kienet mana s-sena l-oħra tkun mana llum ukoll logħba tax-xar aktar tard illi ħana raw min se jilgħabha minn ftit ieħor. Kontilek, wi ftit fil-Malta Eurovision di sena ġajt ħalt l-esperjenza tiegħek di sena. Kienet esperjenza. Akkwistajt post sabiħ ħafna wkoll. Akkwistajt post sabiħ ħafna, t-tielet post huwa suċċess għalija. Ħad pjaċir li kien organizzat verament sabie. Ħad pjaċir li kull darba li nieħdu sehem ukoll tistidnuna dejjem hawnhekk, tistidnuna f'kull programm ukoll biex in-nies isiru jafu. Noħu gost, jina nkun qed nistenni dak wieħed mill-programmi illi kull sena flimkien mal-PBS nkun qed nistenna meta jkollna l-programm ta' qabel il-Eurovision. Jina verament napprezza rajk. U ħadd pjaċir li għamilt fans ġodda għandi u mill-ikbar fans li għandi qegħdin hawnhekk ukoll. Kienet esperjenza sabiħa mens għalija u grat tat-tiret post, grat tal-li għaddejt mal-axħar mal-finalisti
San komplu għaddej. Ujina tafxie ġobni fik ibqa kif inti, mux jħetaw nek dejja, xil Kevin jekkemi li nafu, kemmi li janka, jina niftakru nka meta beda l-ewel darba fuq televizjoni, dejjem bqajt li u tkellem il-kulħat, u dik il-nis japprezzaw għafna, ġvi dik il-nis. Jimma narax għalfejn mandiġ, mandekx ma tkun xek. Għax il-nis tkellem il-nis u għatmandek tinsa minn fej bdejt u minn bdejk u minn enek, għax dejjem, it's a cycle, dejjem. Proset, mela, ħalli naraw issa, ħantidulek naqal emozjonijiet li lek, il-bib tijak id-daddi mod partikolari tal-Morti Rovija ta' dis-sena naraw ukoll anka kif kien Kevin Borċ fuq l-Kwinti. Naraw. Bel-fejn, 500 u żewġ voti. Bil-kanzunetta, follow Kevin Borċ! Dressing room ta' Kevin Borċ, ġenet fluħan għarru daqxie jixaw. Hello! All right! Kivet hossa? Tajjeb, ta'. Inti l-esta red carpet jgħat? Eżat. Pulito, għara, dur naqdejja, dur naqda. Bomba! Mela, kif kienet il-ġenet għasijak il-lum, kif? Il-lum, om terġaj tirqazzatejn uħra, mbatt għat tfajt post fuq Facebook, fuq page tijaj. Ma stajċin laħħaq mal-Facebook post, tant kemm li jeset jibqa'. Illum, vera! Illum, biex ningrazzja kulħadd fil-fatt. U kien xi ħaġa qatt noqgħod nfajla ftit mad-dadi, u mbagħad ġejt hawnhekk. Iltqajt ma' Saxha, mitli xagħri, kollegi tiegħi minn Sweden, niżlu l-biraħ minn Sweden. Fil-fatt hawnhekk imma kollox under control għandek fil-kamra tiegħek, kollox organizzat u pulit, naħseb waħda mill-iktar changing rooms organizzata fil-verità. Għax kon għana fu li ġejjin intom. Għalek, għalek. Għur għalek. Meta tara dak il-filmat, eh? Bis-sens. L-emozzjonijiet naħseb jiġru bik. Ħafna, ħafna. Kull darba li naraħħa u kull darba li nisma' n-nies u nista' ngħid minn hawn ukoll. Ġew sħabi hemm hekk kienu wkoll. U sħabi tista' tarahom kollha hekk. U daħlu. U l-ħornijiet isom qegħdin. Taw kuma kienu. Kellek security sta' vera u mela. Ma kellek mela. Dal-waqt iva dal-waqt ħan nisimgħu wkoll kanzunetta ta' Kevin Borċ ukoll. Illi propju tajdunna wkoll anke fil-paġna tiegħek fuq Facebook, però issanna logħba ħelwa li ħajlabu għall-fans tiegħek. Laqgħa miegħi li Roberta u l-Anna ħajlabu l-logħba tal-Gustino. Hija logħba sempliċi ħafna jaħdejja Roberta hija Anna. Mela, ħan nispjegalek il-gallettini mhux tikolhom tritt Anna. Imma trid tagħmel torri. Tajjeb, tu tagħmlu li twal torri. Trid tagħmel gallettina għandkom is-soft cake u gallettina fuq xulxin. Min ħajjagħmel li twal torri f'minuta, alright, jinnexxielu jerbaħ din l-logħba. Mela, il-ħin jitlaq propju issa tlaqna bil-ħin. Mela importanti illi illum il-galettinu ma kollha l-istess, allura għandkom ċans tagħmlu hit-torri ma tu tibqgħu għaddejjin sa l-aħħar. Ħa naraw minn se jnexxielu jagħmel it-twal torri biex jirbaħ ukoll din il-logħba tagħna llum. Importanti ħafna li tagħmlu t-torri fuq xulxin gallettina gallettino, alright? Mela, Anna, lill-Anna qabdet ritmu tajjeb. Roberta mhux inqas. Attenta x'u mbagħad jistgħu jaqgħu. Ġifieri taħsbuha faċli l-logħba, ma meta titfa' torri, għax aħna pruvajn jaqabel ovvja. Jiena ibqaddejt, ibqaddejt sa l-aħħar. Mela, titħallihom sew għandna, mela. Ħajaw, ħajaw, ħajaw. Titħallihom, waw, leġġaw, bdew, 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 bd
Ibdaw il-bidu xibbat. Taħsiba faċli. Prometa t-tella fuq xurxin. Skadal-ħin, daqseg. Mela. Għanni jħkul kaxex. Għanod, ċini? Għanistax nikolla. Titti kolla, hu għahde, ja. U għan ikselek għalbek. U hu għahde, titti kolla, hu għahda. U mela, hu, għankin tu hu għahda firkas. Mela, għanoddu ta' Roberta, wieħed, tnejn, tlieta, erba, ħamsa, sitta, seba, tminja, disa, għaxra, ħdax. Għasab l-irbaħ tiegħu? Nebħitle. ħdax għal Roberta, għanna għanda, wieħed, tnejn, tlieta, erba, ħamsa, sitta, seba, tminja, disa, għaxra, ħdax, tnax, tlettax, erbatax. Rebħed il-loba għanna! Proset, u għalli kalla għallek il-Gustino. Grazie l-sponsor, jkollu sajt li għanna, t-irbaħ del-grazie l-sponsor, grazie. Naprezza u koll il-dok, koll lajtu narrigali. Għankunu ma' komin ofti sekondi johra, fu kollox nisimaw il-buċ ta' Kevin Borch, u għanna ħafna farid ġejn. U min se jirbaħ il-loba, verita ju sfida minnom kolla, kun tafda l-waqt, tibqa' magħna. Black li mela nitlob il-kumplament ta' tim li kemm jgħek hawnhekk Kevin. Kanzuna ta' vera sabiħa li tismaħha kemm tismaħha. Dek, tibqa' toġbu. Grazzi. Kenna lil Anna u Roberta ma waqfux, eh? U għandna tiegħek f'din x'tatkom rajtuha. Fil-fatt x'taqt ukoll insemmi għaliex dal-waqt ukoll se naraw propju min kien ir-rebbieħ uffiċjali tal-loba tagħna verità jew sfida li għandna żewġ persuni llum illi se jilagħbu l-loba tagħna verità jew sfida dawk illi se jintażlu. Però għandna wkoll il-xi ħadd fl-udjenza illi nista' ngħid illi din
tkun hawnhekk magħna anke meta jkollna kantanti mill-Malta Eurovision, kantanti, kull tip ta' kantanti, qed nirreferi għal Marija u x'hekk li qegħda hemmhekk u nistgħidli wkoll tkun taf il-kanzunetti kollha Marija, tkun taf il-kanzunetti kollha tal- Malta Eurovision anke ta' din is-sena u sabiħ ukoll anke jissapportjaw il-kantantina per għandu gost. Xi ħaġa sabiħa, u kemm ta' tawni dik il-ħamima Marija kienet li sabritili l-ħamima. Eħe. U ma sedax tkun mi għajd il-ħamima llu mhux baqgħet id-dar. Darba ħana ġibilna ħana raw il-ħamima. Il-ħanwa ta' kemm. Le, le. Importanti l-ħamima. Ġieħ kemm hemm. Tabit xajt mhux ta' ma Marija kienet. Thank you Marija. Jasma qed iżżomm ħamima. Mela, ħana raw minnhom kollha qersu pass il-qudiem. Ħanaraw minnkom kollha se jintgħażlu fil-fatnejn minnkom biss biex ikunu determinati il-żewġ persuni żewġ persuni li se jilagħbu l-aħħar logħba tagħna u allura mbagħad naraw min minnhom se jkun determinati jew determinata bħala rebbieħ jew rebbieħa tal-logħba verità jew sfida llum edizzjoni speċjali ma' Kevin Borch. Naraw minn huma dawn iż-żewġ persuni. Min se nixxielu? Kevin u Mario! Frances! Kevin u Missieru! Tajjeb, ġejtu il-finalisti. Ġifiri ħan erba, żgur. Ma nafx, min jaf minn serba. Le. Min jaf minn serba. Se terbħu nkunu nafos nelabu l-loba fl-mkien tal-Code Zero u Bes, sejjew miħaj, ħaraw naqra msikken daw kif qamu dal-ħodu, kif minnu ma mqamdin mela, da jelbsu inti ħabba laħat użor prodotti mela, tullu tamlu, la tullu tullu xawlom ximo ċarom, ma nafx kif, imma tullu tullu xawlom ċarom, għanna unnek, għanna l-Roberta u l-Lanna, għallajt, għan semmu għame, bitċajta maħkom. Tullu tamlu stil, illi huwa stil tal- Sajf 2017, ta' jieb titkunu avventurużi u tamlu dal-listil. Għamlu hinta, importanti ċaq għandkom il-beġis, importanti u kol tużaw il-prodotti kolla. Ta' jieb għandkom minuta, hint la' issa, tlaqna, ibda braxxa braxxa għal-isfel. Użu ti għaj, ta' jtu l-bira, sa' sissa xa. Ekkin. Ekkin, hirex minn kulli. Importanti tużaw il-prodotti. Għalli, naraw, minn se jnexxilu jirbaħ dil-loba, ejja għandek il-bendiex. Għandkom 46 sekonda. Mela. Nibda l-ħin. Minu li bada l-ħin. Mela ħan istaqdu ħalli tara waħjar. Ara, hibda di kam jien ħala. Mela, spreja, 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 spreja. Kevin, għadek għetti braxxi, jafa da. Ixirit namel jien. Għandek l-affarijiet għamel stil, kun avventurus. Għamel, oh. Mela, taħseb għaxi pasta bil-panna, oh. Isa ta' follow. Ejja, dejja, Sasha. Il-ħamima. Sasha, il-ħamima. Sasha, jastilista ta' xar, eh? Kevin, sorry, sorry. Sasha, no. Etta, mel, ħafna, mela. Fadalkom l-axħar seba sekondi, importanti. Lajta, dina me bolsa. Ira lek, ira lek ta' minni xari sa. Skada l-ħin. Skada l-ħin. Iggustajt il-Mario, kif bedi għamillek. Isu għet jgħamil literalment, ċikek bil-panna. U għaddej jgħafas. Mela, Sasha, naf li ba' tanċam minn fejn tażel, imma ikollok tażel li xaħat minnom u raqbadlu jdeħu għallih. Mario! Il-rabbieħ uffiċjali tal-logħba verità jew sfida llum edizzjoni Kevin Borch u ħadd tlif missieru Mario Borch! Foskom, foskom! Grazzi, mela, fil-fatt ħatlu bidejh kollu musa, għatandi l-mus tal-xar fideja u għalli kuk għalli għanna l-prodotti Code Zero. Mela, għallikom kolla li għedin maħna, għandkom Mikkel, grazzi l-James Caters, grazzi l-James Caters u koll, unsellem u koll għattin kollu ta' James li għonek għettina li kell, mux għall mistidna ta' nabis, imma għall-udjenza għal-kru kollu ta' na, grazzi l-James Caters u koll li għan killum għamluna l-cupcakes u koll. Mela, grazzi u koll l-akwates għandkom u koll ċirizos, snacks, għandkom u koll il-fjura, grazzi l-Romano Kassar, u kif u koll għandkom borżam li jahelu. Dan huwa l-ħelu bil-bajda posta tal-ajt. Tajjeb, grazzi lill-tim kollu ta' din House of Candy li tagħna wkoll għal kulħadd. Mela, għall-overall winner għal Mario għandi voucher għal ftira tradizzjonali mir-Razz Atlantik ta' ormi. Għandek ukoll ikel minn James Caters, għandek tip ta' reċetti grazzi l-Fiorucci,
Għandek ukoll Chirizo Snacks, għandek fwiħa minn Poland Waters the Perfumery, għandek ukoll il-Helu minn Romano Kassar, minn Dillis House of Candy, għandek ukoll il-Fjura minn Romano Kassar, għandek ukoll il-Pizza Petrus u kif ukoll prodotti każa mija dawk huma tiegħek. Grazzi ħafna li kont magħna, nawguralek. Grazzi Mario, jien ringrazzja ħafna lilkom li kontu magħna, grazzi t-tim kollu, vera ħadd gost anke li taqa' mal-fans, komplu ħobbuh il-Kevin hekk għaliex naf li tħobbuh ħafna. Kevin fl-aħħar mhux tinqas, nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Xi miss issa x'ħadd tagħmel? Grazzi kbira l-ewwel nies, grazzi lil daw il-persuni li ġew, grazzi kbira lin-nies li jgħinuni bħalissa xa għamlu li xagħri, Kristjan u s-soj libsuni. Mingħajr dawn in-nies jiena ma nista' nkunx ikol. Tajjeb, xi miss? Issa għandi cover sessions ġejjin vera album Musa Jonqos, music video ġdid. Tajjeb. Għandi kumpanija ta' diski wkoll qed ninvesti xi artisti ġodda. Il-Ġappun, ġifieri f'Lulju ħad toħroġ diska li jiena ktibtu produċejt lill-ikbar band, boy band kbira fil-Ġappun. Is-sena li għaddit kellhom is-single kienet l-aktar miljon fid-dinja kollha. Nawguralek! Tipa dejk kif inti nawguralek ħafna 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 suċċessi minn qalbi. Ħankunu minnhom minn ftit sekondi u ħamilkom sejġ f'dan sibtek u għandna wkoll ġwellerija u tisem il-ġwellerija. Nixa anke nagħmel appell il daw kollha qegħdin tarawna jekk għandkom xi ġwellerija pereżempju li ma tużawx jew inkella jien naf xi set li forsi writtuh u tixtuqu tagħmluh pereżempju m'għadux moda u tagħmluh ukoll xi tip ieħor, pereżempju jien naf għandek ħafna ċiket li ma tuġux tagħmel brazzuletti u tagħmel imsiret. Jista' jsir ħanagħmulkom dan possibbli kull ma tittamilna ibatilna messaġġ privat fuq paġna sibtek fuq Facebook u mbagħad anki l-qudiem sekonna sessjonijiet ma' Mark Vassallo fejn se nagħmlu wkoll dawn l-affarijiet tagħkom realtà. Kulma tittamel bagħtilna messaġġ. Ibqgħu magħna.